Is-sala magħrufa bħala il-Grand Salon fil-Mużew tal-Arkeoloġija wara snin twal ta' stennija qed terġa' tieħu r-ruħ permezz ta' restawr minn Heritage Malta. Sala li tinsab fil-Berġa ta' Provenza. Illum il-Mużew tal-Arkeoloġija li nbniet fit-tieni nofs tas-seklu 16. Tul is-snin din is-sala ntużata l-ikliet laqgħat importanti, balli u iżjed u llum tintuża l-konferenzi u wirjiet temporani ta' skala kbira. Ir-restawratriċi Ġanell Lentin spjegatilna kif xi partijiet hemm distakki kbar li tarhom biss meta tkun viċin. U daw kellna nikkonsolidawhom u mbagħad bdejna billi għamilna tindif u mbagħad stock biex nimlew fejn hemm xi losses u mbagħad nispiċċaw bil-retouchings u verniċ ħafif biex aħna nipproteġu dak li hemm oriġinali. Qalet kif fil-fatt f'dan ir-restawr hemm numru ta' sfidi. L-ikbar problema hija li il-restawr antik xi kultant ma tarfux daqshekk malajr minn dak li huwa oriġinali, ġifieri inti jekk ħadd tibda tnaddaf pereżempju ma tistax taqbad tnaddaf kif trid tkun ċert li dak li qed tneħħi mhuwiex oriġinali ma restawr. Spjegatilna li minkejja li x-xogħol beda fi frar l-ewwel 3 xhur kienu ddedikati għal dokumentazzjoni biex ikun osservat x'hemm u x'ma hemmx u l-problemi kollha preżenti. Intant qed isiru wkoll analiżi xjentifiċi biex ikunu analizzati eżatti t-tipi ta' żeba li ntużaw. Pereżempju fil-ħajt hawnhekk għandna ftit minnu li huwa fuq żejt, ftit minnu li jitlaq ukoll bl-ilma, ġifieri nsibu tipi differenti, plus li għandna wkoll fuq l-injam, id-deb fuq l-injam. Dan il-proġett ta' reqqa kbira jeħtieġlu madwar 3 snin biex jitlesta. Proġett li mistenni jiswa mal-200,000 euro li fil-parti l-kbira ġej minn sponsorship tal-Bank of Valletta. Dan f'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta li mhix l-unika tax-xorta tagħha. Fil-fatt, Charles Azzopardi spjegalna kif bosta impjegati tal-kumpanija stess diġà issieħbu ma' Heritage Malta. L-għan aħħari tagħna huwa li l-poplu japprezza x'għandna u nedukawh ukoll bil-inizjattivi li nkunu tnieħdu fil-ġranet li ġejjin biex il-poplu japprezza x'għandna u eventwalment meta jitlesta dan ix-xogħol ta' restaw jiġi hawnhekk u jgawdi dan il-post. Dan ix-xogħol mhux isir f'iżolazzjoni hekk kif sar ukoll xi xogħol fis-soqfa biex ikun assigurat li l-ilmijiet ma jagħmlux iżjed ħsara lil din is-sala u l-ġmiel kollu ta' ġo fiha.